B'enerġija li ma bħala vuċi li timpressjona l kulħadd u blibsa ġdida kulur il-fidda. Destiny għamlet it-tieni prova tagħha fuq il-palk tal-Eurovision Song Contest. F'Hoy Arena f'Rotterdam l-ambaxxatriċi Maltija kienet konfident immens flimkien mal-erba' żeffina li baqgħu lebsin ir-roża. Wara l-prova tagħha fuq il-palk Destiny qalet li tħossha komda bil-libsa ġdida u tinsab kuntenta. I mean, that's what rehearsals are for, to change and to see how things are going. And I feel very, very comfortable in what I'm wearing. So, I mean, that's what's important. Kif Destiny għamlet it-tieni prova Malta reġgħet qabżet fl-ewwel post fost id-djar tal-imħatri. Destiny issa jmissa terġa' titla' fuq il-palk f'Hoy Arena f'Rotterdam nhar it-tnejn li ġej għal żewġ provi ġenerali fejn dik ta' tnejn filgħaxija tivvota l-ġurija. Il-ġurija għandha 50% tal-piż tar-riżultat finali. Destiny qed tirrappreżenta l-Malta bil-kanzunetta Ġemekas fl-ewwel semifinali ta' 3-18 ta' Mejju. Kemm il-darba tagħmilha mal-ewwel 10 imbagħad tikkompeti fil-finali tas-sibt 22 ta' Mejju.